Tkompli toħroġ fil-beraħ ir-rieda tal-Gvern preżenti sabiex jattira u japprova proġetti ta' kwalità li se jħallu ġid kbir fil-pajjiż. Waqt li kienet jindirizza lil dawk preżenti l-Ministru Chris Cardona għalli sa issa l-Malta Enterprise allokat mal-133 proġett fil-waqt li assistit b'mod speċifiku lil 160 kumpanija. Dan ifisser ħafna aktar minn dak li approva Gvern Nazzjonalista f'5 snin. U tafu kemm kienet il-medja ta' proġetti b'investiment approvati mill-amministrazzjoni preċedenti għal dan ix-xogħol? 7 proġetti fis-sena. Din id-differenza. Illi fl-2013 nistgħu ngħidu biex nagħmel quddiem li kellna sena rekord ta' investiment barrani f'dan il-pajjiż. 36 mill-proġetti huma minn investiment dirett barrani. Iż-żieda fl-investiment kienet riflessa direttament fit-dħul tal-investiment barrani b'hemm kuntrast ma' tnaqqis ta' 130 miljun euro fl-2012. Fakkar li dan il-Gvern kommess li jsaħħaħ l-impjiegi u rrefera għal każ tal-ħaddiema tal-Aerofarm li diġà kien hemm kumpaniji privati li avviċinaw lil ħaddiema biex jinstabilhom impjieg alternattiv. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari Edward Zammit Lewis qal li l-Gvern irid jibqa' viċin il-poplu u jikkonsulta biex jiġu evitati żbalji tal-passat. Ħabbar li fil-jiem li ġejjin se jkunu qed jinħarġu żewġ espressjonijiet interess għal żewġ yacht marinas. Se jkun hemm u nista' nħabbarha żewġ expression of interest għal żewġ yacht marinas. Waħda ta' xbiex u l-oħra San Mezon. Ħajkunu qed joħorġu fil-ġimgħat jew xhur li ġejjin se toħroġ expression of interest għal żewġ yacht marinas. X'inhi l-idea? L-idea hija li nħabbru iktar impjiegi. Tkellem ukoll dwar kif hemm bżonn li Malta tiġi rriklamata l-proprjetà ta' valur għoli. Qal ukoll li fl-4 ta' Marzu li ġej se titnieda l-istrateġija diġitali bi pjan serju tal-2018 biex verament is-settur diġitali jingħata spinta bilan li jinħolqu iktar impjiegi ta' kwalità. F'din il-laqgħa ta' konsultazzjoni pubblika Gvern li jisma' viċin tiegħek ħasem ukoll il-Kummissarju għas-Simplifikazzjoni Amministrattiva u Tnaqqis għall-Burokrazija Michael Falzon.